Waqt laqgħa mal-Mexxej Laburista Joseph Muscat, il-membri tat-Torbol Foundation ilmentaw dwar kif il-faċilità li tkun taf fiex ħin se tgħaddi tal-linja permezz ta' SMS kif imwiegħda mill-arriva baqgħet fl-arja. Semmew diffikultajiet oħra bħall-ostakoli fuq il-bankini, kif ukoll ATMs ġodda li huma bbażati fuq sistema ta' touchscreen. Illum il-ġurnata issa qegħdin jibdlu l-ATMs u qegħdin jagħmluhom touchscreen. Touchscreen iktar diffiċli għalina. Aħna anka nixtiequ li jekk jista' jkun jagħmluhom bl-speech, qed nitkellem f'ismi ġew u f'isem l-omja kollha. Joseph Muscat qal li din il-problema hija kundannabbli u appella biex tinstab soluzzjoni kemm jista' jkun malajr. It-torbol hija logħba li tintlab minn persuni neqsin mid-dawl. Fid-disajnijiet kienet inħolqot organizzazzjoni lokali dwar dan l-isport, wieħed mill-iktar nies li ħadmu ma' din l-organizzazzjoni kien id-deputat Laburista Joseph. Iżda skont il-membri tal-organizzazzjoni biżmien l-awtoritajiet ma baqgħux jagħtu l-appoġġ tagħhom u llum il-ġurnata ma hemm post fejn jipprattikaw dan l-isport. Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista se jimpenja ruħu biex il-persuni neqsin mid-dawl ikunu jistgħu jerġgħu jipprattikaw il-logħba tat-torbol. Qal li pajjiżna għandu jkollu politika serja dwar kif isiru l-bankini f'pajjiżna, ħaġa sempliċi li iżda tħalli effett kbir fuq il-ħajja ta' dawn in-nies.